Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal-service tal-lejla ġewwa River of Love. Il-lejla għandi kelma li nemmen ħatkun ta' ħafna beneficju għal-kolla kemm minnkom. Mizzajr dak li għadek ġdid fil-mulej u dak li inti ilek fil-mixja tiegħek mal-mulej. U sew jekk inti ġast xi ħadd li ġast tagħmel parti minn xirka knisja jew xi ħadd li inkluż inti fil-ministeru. Ejja nitolbu flimkien. Missi Qaddis ingrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Ingrazzjawk mulej ta' dan il-privileġġ. Kellimni, għamel il-kelma tiegħek tinfidli qalbi u għatini revelazzjoni. Dak kollu li nħanisma. Kif għandi wettqu u netulizzaħ fil-ħajja tiegħi biex inkompli nix ħajja vittorjuża fi Kristu Sidi Ġesu. Amen. Halleluja. Mor fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 5. Ġwanni 5, lejla ġieli smajtu il-xaħ, ġieli smajtu għazgum, meta morru xi tiġ. Ġieli smajtu għan li l-kopja jgħidulhom for better or for worst. Illum il-messaġġ għandu x'jaqsam ma' for better or for worse. Ma' differenza hija question mark. You choose. For better, you choose. Akka l-aħjar, inti tażel. And if it's for worse, you choose. Jekk allar, inti tażel. Però koll nixtan ngħidilkom ukoll li s-sottotitolu jew tista' tgħidulu t-titlu li l-kelma hija tieqaf miegħi, tieqaf hawn. Illum tieqaf hawn. Tieqaf issa. Issa ħa naraw x'għandna ngħidu, naraw x'għandu ilmu għalejna llejla. Fi Ġwanni kapitlu 5 hemm raġel li kien marid omru kollu, kemm minnkom rajtu Chosen. Rajtuh is-serja ta' Chosen, kien hemm biċċa fuq u sabiħa vera sabiħa. Fejn dan kien imur ħdej pool, fejn darba fis-sena kienu jgħidu għaw min jgħid li għabes traduzzjoni u għaw min jgħidu li vera jekk kien jiġri. Irrelevanti. Imma kien jinżel jgħidu li l-ilma kien jitqanqal, dak il-ħin kienu jagħmlu li jinżel xi janġlu u daw kollha li kienu madwar dan il-pool, dan xejdu l-pool bħalissa. Għajn tal-ilma, infatti meta mort rajta jien hemmhekk, u min jinżel l-ewwel skont it-twemmin tagħhom kien ifiq. U dak kien hemm wieħed kien matub għal ħajtu kollha, dejjem ma jistax jimxi miskin, dejjem jara kollox minn taħt. U ġie Ġesu fuqu u qallu intrid fiq. U da ovvjament bħalma ħafna drabi nagħmlu aħna inkluż ħafna Kristjani beda jġiblu l-skużi kollha għaliex għadu ma fiqx. Ġesu jgħidlu aqbad frixek u minn hemm u imxi. Insomma, mbagħad l-Iskrittura tkompli, il-passaġġ fil-Bibja hawnhekk jgħidlek, Ġesu sparixxa qeb fil-folla u ġew il-Farizej u għallu inti x'inti tagħmel li tiġġor frixek bħalissa ma tafx illum il-jum tas-sibt is-sabat li ma tistax iġġor, ma tistax tagħmel affarijiet. U dak għalhom dak li fejjaqni u qalli biex inġor is-sodda tiegħi. U dawk irvillaw ir-reliġjużi minflok daw jifirħu li fiq. Irvillaw li da tiġorra sodda. Sewa. U daw ifittxu minnu da li beda għallu li dan il-matub li għabad is-sodda tiegħek u l-frix tiegħek u mxi. U dan ukoll ma kienx jaf minn fejqu sakemm imbagħad l-Iskrittura tgħidlek ġimwiċċ ma' Ġesu u Ġesu għallu li kien u li fejqu u għallu mbagħad dal-kliem Ġesu għallu dal-kliem vers 14. Għallu wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju għallu ara issa fiet, is li ma tidnibx iżjed, biex ma tiġrilekx xi ħaġa għar. Biex ma tiġrilekx xi ħaġa għar. Ħanilkom għalejna aħna li għajna naqraw għadi minn jafkam il-darba qrajnija, naħseb jiena mijiet qrajta d-biċċa passaġġ. Ma tantx tista' tkun għarta. Dejjem tara t-trab tal-art. Dejjem tara n-nies minn taħt. Dejjem tiddependi xi ħadd ieħor biex jidimek.
Dejjem biex mur it-toilet ma nafx kif jien ċilek tagħmel toilet meta inti tiġġorġ ismek malar kontinwament. Sewwa, ma tantx tista' tkun għar, però hemm għar. Għal Ġesu hemm għar. Għalhekk illum waqt li infatti dal-messaġġ ilu jissajjar fija xi ġimatej. Għalx nintaqa' ma' ħafna Kristjani li jafu x'tgħid il-kelma, imma ninnota li ħafna xorta jibqgħu makkusin u maksin. Ġieli tinnataw, ġieli ntajtum dawk it-tip ta' nies? Qabli hawn intom illum hawn xud minnkom hekk. Aħna kollha nemmnu fuq bażi ta' diversi skritturi li aħna msejħin għal ħajja abbundanti, Ġwanni 10, imsejħin għal ħajja vittorjuta, l-ewwel Korinti 15:57. Imsejħin għal ħajja li nelbu fuq id-dinja permezz tal-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 4. Jiġifieri aħna nafu li aħna msejħin għal ħajja ta' vittorja. Iva jew le? Imma l-biċċa kbira ta' Kristjani mhumiex qed jgħixu ħajja ta' vittorja. Anzi għandek ħafna Kristjani u jista' jkun forsi ġenwinament iħobbu lil mulej, m'għandix dubju anzi ħafna minnhom iħobbu ġenwinament il-mulej, imma xorta huma maksin. U mhux qed jgħixu l-ħajja l-arti mweda li Kristu wedna. X'inhi r-raġuni? Illum irrid nesplora dan il-punt. Irrid nesplora dan il-punt. Nafu li Ġesu hawnhekk fejja il xi ħadd li s-sitwazzjoni tiegħu kienet impossibbli. U aħna nafu li għal Alla xejn huwa impossibbli. Ġwanni 15 vers 14, araw xi tajn, Ġwanni 15 vers 14. Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu: Intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar għaddejja, għax il-għaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Se jaħtilkom ħbieb. Issa dawk li ma kontux tafu l-kelma ħbieb meta Ġesu qallek inti ħabib da mhux għad-dinja tgħidha, għad-dixxipli. Il-kelma ħabib tfisser li aħna qegħdin f'patt fl-imkien. Dik tfisser fil-kuntest ludi. You don't call anyone just your friend. Only those who are in covenant with you call friend. Okay? Infatti, meta inti tkun ma' xi ħadd f'patt, bħala aħna nafu bil-patt bejn mara u raġel. Dak kollu li huwa ta' raġel isir tal-mara u dak kollu li huwa tal-mara jsir tar-raġel. Sewwa? Amen? Alleluja. U għalhekk Amen. U allura dak kollu li jsir li huwa tal-mara jsir tar-raġel u dak kollu li huwa tar-raġel jsir tal-mara. Ikun exchange of goods, of rights and position. Dak dejdu tagħmlu l-kors ta' blood covenant. Jekk ma tafux dan il-kunċett tilfu ħafna mill-Bibja. Emmanuel, allura Ġesu issa peress li daħal f'patt magħhom, sewwa aħna qegħdin f'patt ma' Kristu, Alla ma min għandu patt ma jsejħilhomx iktar għaddejja. Aħna nissejħu ħbieb, nissejħu lied, xorta naqdu, imma naqdu għax aħna nagħmlu bħal dak li ġi mis-sema jaqdi. Amen, naqdu bi gratitudni, mhux naqdu biex nilħqu għax aħna diġà laħħaqna hu. Qed tifhmu? Aħna naqdu out of gratitude, not to try to achieve it. Everything we need, it's already been achieved. Dak kollu li aħna ġimoti li għandna diġà ġie milħuq għalina permezz Ġesu Kristu. Amen? Immissa, kamkom vers 16. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott. Ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott. Imma x'tip ta' frott? U l-frott tagħkom jibqa' frott li jibqa'. Jiġifieri meta Ġesu jagħmel xi ħaġa f'ħajtek, mhuwiex xi ħaġa temporanja, jrida tibqa'. Fejqan, ħelsin, barkit, salvazzjoni, dak li jagħmel Ġesu jrida li tibqa'. Darba fil-bidu tal-mixja tiegħi fil-mulej, peress li smajt il-messaġġ tal-grazzja ħafna u li salvati bil-grazzja u mhux bil-opri, kelli l-impressjoni li għax issa salvat bil-grazzja
Permezz tal-fidi, issa jiena m'għandi xejn iktar x'nagħmel. Mhux biex insalva m'għandi xejn iktar x'nagħmel. Imma biex jiena nibqa' vittorjuż, biex jiena nibqa' nfejjaq, biex jiena nibqa' ngħix ħajja ħilsa, ma nagħmel xejn. Nagħmel xi ħaġa jew ma nagħmel xejn. X'taħsbu? Kemm hawn minnkom tagħmlu ma tagħmel xejn? Kemm minnkom temnu li tagħmel xi ħaġa? Kemm minnkom mhux ma jimpurtakomx li x'ngħid mhux ħadolli dej xorta waħda? Trid tagħmel xi ħaġa, aħna nafu li maħniex salvati bl-opri, imma once li inti salvat, hemm xi ħaġa li l-mulej jirrikjedi minnek biex inti s-salvazzjoni ma titlifix, biex inti l-fejqan ma titilfux, biex inti ma terġax tiljaxjatan wara tkun inħlest. Qed tifhmuha? Allura osservajt matul is-snin li ħafna Kristjani anka well-meaning jirċievu fejqan, jirċievu ħelsin, u mbagħad wara ftit terġa' tarhom mazza. Senna ftit xi ġara. Alla m'għamel xi ħaġa ħażina, m'għamilx xi sajjab il-mulej. Mela mhux min-naħa ta' Kristu, mhux min-naħa ta' Alla, huwa min-naħa ta' dak di responder. Amen? Aħna li nirrispondu lura, ġifieri my reply, my reaction backwards, li nirrispondi nirreaġixxi lura li dak li l-mulej jkun għamel miegħi. Aħna għad naraw Ġwanni 5 vers 14, Ġwanni 15 vers 14 sa 16, li hawnhekk għalkemm Ġesu jagħmel xi ħaġa fil-ħajja tiegħek u hu jrida li inti iżomma. Għax tista' titlifha. Morru fi ktib ta' Luqa kapitlu 11 issa. Amen? Ejlu Spiritu Santu kellimni u għarrafni mhux biss għalik u għalija, imma anke biex tgħin il-ħadd ieħor. Kemm hawn nies li jiena naf u rajt u anke taw xhieda jinħelsu mid-droga. Jiġu l-Knisja jinħelsu mid-droga, jagħmlu ġimgħatej, tlieta, xahar. Għad niftakar wieħed hawnhekk brother Dwayne jaf għal qed ngħid u xi minnkom ukoll. Kien ilu 27 sena non-stop fid-droga. Għalli jien għamilt il-programmi kollha li jeżistu Malta. Kellu marda li minħabba droga belaħħa mis-seringi waffat bħal. Wara xahar mhux tilef dak li Alla taħ. Ħafna qar mis-27 sħaħ ta' droga li kien fihom sar. U llum għandu prison ministry. Ma tafx tfisser prison ministry? Jista' Alla jagħmel miraklu miegħek u inti titilfu 1000%. Data xhieda inħeles għandna il-videos tiegħu mnalla ma talajthom fuq il-YouTube, għandna l-videos tiegħu li anke fiq minn marda fid-dem li tobbaqlu li daħal karbija għomru kollu fiq. Nies li anke nħelsu minn demonji aħmada. Wara ftit terġa' tarahom jimklew bid-demonji. Kif jista' jkun? Jiena minn għalija la salvat bil-grazzja sa kollox okej, no problem. Ħanejdukom għaliex dik il-kunċett. Kemm minnkom ġieli smajtu dak it-tip ta' kunċett ta' tagħlim? Ġieli smajtu dak it-tagħlim? Il-biċċa xogħol ħanejdukom għaliex. Għaliex ħafna mill-predikaturi ippritkaw nofs il-verità, issa forsi mhux biskop ħażin, forsi sam jafu. Imma ħafna mill-predikaturi ippritkaw biss il-punto in-naħa tal-Alla. Ma printkawx in-naħa tal-bniedem, how he responds back to it, and that you are fully responsible how you respond back.
inti fuq b'mod totali responsabbli kif tirrispondi lura. Minu l-infern it-tort tal-lew tiegħu. L-iskrittura tgħidlek Alla ma jixtieq li ħadd imur l-infern. Mela kontra dawk li għalmu il-Calvinisti u dawk li għalmu wkoll il-Cessationists li jemnu li Ġesu ma meċ għal kulħadd u hemm minnhom li Alla ġas kellu l-aptit li ara ħanaqbdu 3 biljun nitfgħu ma jinħarqu irħata barbecue. Għax daw ma rridhomx, daw warrajt ma daw ma rridhom. Dik hija dottrina minn l-infern ta' Kalvanizmu, għodu attenti. Hemm ħafna dottrini żbaljati fil-Kalvanizmu mhux gbiż. Dak li jgħidu li Ġesu ma mietx għal kulħadd. L-Iskrittura tgħidlek Ġesu miet għal kulħadd. Imma mhux kulħadd jaċċetta li Ġesu ma miet għalih. Amen. Meta jgħidlek Ġesu jiena miet tad-dinja kollha. Sewwa dak id-demmi mxerred għaddu bit kollha tad-dinja. Mela suppost id-dinja kollha salvata sewwa. Le. Tista' tkun salvata d-dinja kollha, imma mhux kulħadd irid salva. U Alla ma ħajħuħat il-ġenna bisforza. Bisforz. Bil-fors. Luqa kapitlu 11, vers 24 marwe. Meta l-ispirtu mniġġes joħroġ minn bniedem, huwa jmur jiġġerra u jfittex il-mistrieħ fl-art nixfa. Dik l-art nixfa huwa persuna. Jiġifieri għal dawk li intom qawwin u fikom naqa' tħabbru x'raskom għad nixfin biżda. Le ma jfissirx hekk. U billi ma jsib x'imkien jgħid dal-ispirtu jgħid, jaf jitkellem u jirraġuna. Mela nerġa' lura lejn dari minn ħrixt. Kif jista' jkun pastor dak kellu deliverance u reġa' qabad l-istess vizzju? Kif jista' jkun pastor dik taf kemm il-darba nħelsek kif qed terġa' tinħeles? Kif jista' jkun pastor dakka fiq minn dik il-marda taf reġa' tqabdilu dik il-marda? Pastor, kif pereżempju jiena inħlist mis-sigaretti u mbagħad ħorġa f'daqqa waħda ġejt waqgħet għalihom ma nistax neħles minnhom. U x'ħin jiġi issib mela l-ispirtu joħroġ u jmur jagħmel imur ir-ronda man-neighborhood. U jara l-min ħajsib fejn jista' jimxi, fejn jista' jidħol. U x'in jiġi? Jiġi lura u jgħid ħanerġa' mmur lejn id-dar tiegħi. Int li nħlist mid-demonji, id-demonju jsejjaħlek id-dar tiegħi. Look how many homeless demons we have made through the river of love. Unless you're so kind to invite them back. Din hija knisja li tagħmel nagħtu grazzja lil Ġesu li għamilna ħafna demonji homeless. U x'ħin jiġi isiba miknusa u kollox postu. Meta Ġesu Kristu jeħilsek hekk isalvak jagħmlek sew u jġibek kif Alla jridek. Amen. Imbagħad imma dan id-demonju imur iġib 7 spirti oħra qar minnu għax il-kera qolit u jridu jaqsmu l-kera. Qabel wieħed kont afford flet waħdek issa ma tistax tiġib xi 5 minnhom minna biex għal kulħadd telet il-kera miskin. U jidħlu joqogħdu hemm ġew kemm iġib? Ismawni, meta taraw il-kelma 7 fil-Bibja, ma tfissirx letteralment biss 7 jista' jkun 7 miljun, 7,000 għax tfisser infinit. U jidħlu joqogħdu hemm ġew. U fl-aħħar dak li bidem isieħu ruħu f'qagħda għar, kulħadd jgħid għar. Ġesu issa
U attent li ma tmux is-sirar, u hawnhekk Ġesu qed jerġa' jgħid li dan il-persuna jsir issa għar. Milli kien qabel. Mela qabel kien, tiftakar, dak kien mal-art, tista' tkun għar. Jikol it-trab, qatt ma raw wiċċ b'wiċċ ma' ħadd, dejjem matub mal-art maħmuġ, imwarrab, qatt ma seta' jmur il-ġob, qatt ma seta' jfittex mara biex ikollu jiżżewweġ ikollu familja, ġejjin zero. Ma Ġesu qal anke tista' ssir għar minn hekk. Issir għar minn hekk. X'inhu dan id-dnub li Ġesu qed iwissi kontra tiegħu li l-bniedem, kemm joqgħodx attent, jista' jsir għar anke wara li jkollu inkontru ma' Ġesu. Ġabu kapitlu 3, marru hemmhekk ġabu 3. Vers 14. Imma jekk intom għandkom lejra, ftakar li lejra hija dnub li nstab f'Luċifru. Ngħidlek li bosta minnkom għandkom lejra u laqqas tafu li hija ejra. Malla jaf. Hawn ministri tal-Vanġelu għandhom lejra. Intom minnu tajtu li l-ebda ministeru u minnu qatt ma kritika l xi ħadd iżgħar minnu. Dejjem ikkritikaw il xi ħadd akbar minnu. L-attakk dejjem imur hekk. Għax dak ikbar minni, aħjar minni, għandhom ministeru ikbar, whatever, nikkritikaw, għana nippruvaw naqlaw l-ħama. Però mbagħad meta jkollok l-ispirtu tal-Alla tibda tara l-ipokrizija. Lejra. Nixtieq ir-raġel ta' di, nixtieq il-mara ta' da. Ejra. Dak għandu ġob aħjar minni. Il-karozza ta' dak għandu karozza minn jaf minn fejn ġob. Which probably għandu xi karozza sabiħa, which probably għax saraq il-xaħat jew jien naf salaħ il-xaħat, salaħ il-daw, salaħ il-knisja. Jew id-droga minn jaf dak qablu dak jagħmel l-affarijiet minn taħta. Jew dik insomma. Ma jekk intom għandkom lejra u l-imrar, kull ħadd jgħid imrar. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 12 vers 14 jgħidlek bl-imrar f'qalbek ma tistax tkun qaddes u ma tix ħatara qatt lil Alla. Għal bosta predikaturi li jipredikaw fuq il-dosija u jagħmlu sew, għalkemm mhux sewwa li tippredika biss fuqha, ma tajjeb li tippredika fuq dosija. Ħafna min-nies, ħafna mill-predikaturi anke li jippredika fuq il-dosija, qabel mhux qed jaraw pornografija u mhux qed imorru nisaw jew morġiel, imma għandhom ruxmata, ejra, jew nkella imrar f'qalbhom lejħutu. U kif tkun taf li għandhom imrar, pastor? Mhux Ġesu stess jgħidlek mill-abbondanza tal-fom. L-abbondanza tal-qal jitkellem mill-fom. Jiena nisa nkun naf x'għandek f'qalbek, ħanamel minuta miegħek kun nisimgħek. M'hemm bżonn ikolli revelazzjoni tal-Ispirtu Santu jiftaħlek qalbek u nibda nara l-vini u xejn. Ħanisimgħek naqra, ħanamel minuta madwarek, ħanara kif titkellem inti fuq ħutek. Ħannara kif titkellem inti fuq il-bniedem Alla u l-mara Alla. U tattent sieħbi da. Jista' jkollok l-ikbar knisja, l-ikbar ministeru, l-iktar flus, l-iktar business. Hemm l-emrar f'qalbek ta' m'intix ħatara wiċċ Alla da. Imma jekk intom għandkom lejra u l-imrar f'qalbkom u ħsiebkom fil-ġlied, qisu li bekk ma tiftaħrux u tikdbu kontra l-verità. Dan mhux l-erf li ġej mis-sema, imma l-erf ta' din l-art huwa erf tal-ġisem u tax-xitan. Għax fejn hemm lejra u l-ġlied, hemm issib it-taqlib ta' kull xorta ta' ħażen. Mela daw it-tnejn, l-ejra u l-imrar,
ma jibqawx l-unika żewġ dnubiet, jidħlu ħafna dnubiet oħra. Għax kull xorta ħażen jiġi magħhom. Fit-tieni Pietru kapitlu 2, vers 20, qed nipprova ntikom daqsxejn sinopsis ta' Ġesu x'qal għalli hemm qgħod attent li ma ssirx għar. Taf x'inhu għar? Inti tkun minn għalik għajnek mimlija li inti Kristjan u laqqas taf li kuljum ix-xitan jiklej miegħek. Lejra hija twins tal-gburija li llum f'pajjiżna u pajjiż oħra bħalna jagħmlu marċis fuq il-gburija u jiftaħru li huma gburin. Però qabel inti ma tmurx il-marċ imma daqshom għandek gburija. Fit-tieni Pietru 22. Vers 20. Għax jekk wara li ħelsu mill-ħażen tad-dinja bis-saħħa tal-għarfien ta' Sidna u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, reġgħu, x'inhi se nifti, reġgħu. Rġajt. Inti ma kontx maħlus, ma rġajt. Reġgħu tħabblu fih minn dak li nħelsu, reġgħu tħabblu fih. U ntrebħu minnu u reġgħu intrebħu lura minn dak li darba Kristu ħaleshom. Forsi hawnhekk qed insemmu ċertu affarijiet. Il-mart hekk jaħdem. Id-demonji hekk jaħdmu. Ma jfissirx li għax tkeċċa mhux ħajerġa' jiġi lura, iktar b'saħħtu biex jirbħek lura. Silent night, holy night. Tafu li xi Kristjani li bdew tajjeb għal-mulej u llum reġgħu fil-ħama kollu li Alla ħalishom minnhom, tafu li xi ħadd li di. Mhux nitkellem waħdi. Mela, reġgħu tħabblu f'dak li Kristu ħalishom minnu u ntrebħu minnu. Il-qagħda tagħhom tal-aħħar se tkun ilhom għar for better or for worse. You decide. Għall-aħjar jew għall-ar inti ddeċidi. Però llum tista' tgħid illum tiqafaw. Għax ħanejdilkom kif intom tibqgħu ħilsa. Amen. U ma jfissirx għax inti ħieles ix-xitan ma jiġix ħabad. Ma passer ħanejlek jiena mort il-klab imma jiena ma xrobx ta' wara sena sakranazza. Wara sena sakranazz. Ħadu over. U le passer jiena ma sax nimmaġina li nagħmel dak id-dnub ta'. Avolja jkunu madwar dawk ma dak ma effettwawnix. Sena wara tjagħmel bħalhom. Għana ħanidilkom xi ħaġa. Bravu, jew brava kemm minn bravu, u brava, id-demonju bil-bosta bravu aktar minnek. Ħafna, ħafna, ħafna. U ħajirbaħlek żgur. Għax inti qed tmiss territorji fejn m'għandekx tmiss. Imma Pastor, Ġesu għalina li aħna għandna l-vittorja permezz ta' Kristu. Sakemm tibqa' ma' Kristu. Sakemm timxi ma' Kristu. Sakemm tagħmel dak li Kristu jagħmel.
Meta inti għandek nies li laqqas kienu jħobbu jixorbu, mhumiex indorin jixorbu. Ma bdew jagħmluha ma' nies li jixorbu. Kemm taħseb ħadibqa' sod inti? Meta jgħidu jitqu biħara da kull ma jixrob naqra ilma, jew naqra sevina puwejja u minn hemmejja la. Orajt ħanuħu drog. Ġimgħa wara orajt ħanieħu. Qed joġobni. Issa wara xejra jklieta laqqas issa tinħares minnu, qas issa tgħix minn ajru. Mbagħad inti taħseb li inti ta' Ġesu hemm? Għax jekk wara li ħelsu minn dan il-ħażen kollu, reġgħu tħabblu lura fih, intrabħu minnu u l-qada tagħhom tal-aħħar tkun għar minn dak tal-ewwel. Kien ikun aħjar għalihom li marfu qatt it-triq tas-sewwa, kien ikun aħjar għalik li bqajt hemmhekk matub. Milli wara li jarfuha, reġgħu lura mill-kmandament imqaddes li ngħata lilhom. Ġralhom kif jgħid sewwa l-proverbju, il-kelb idur għall-vomtu tiegħu u l-ħanżira l-maħsula titmiegħek fit-tajn. Għal dawk li intom qed tikdbu, ikdbu dawn il-punti għandikom. Number 1. Ma jfissirx li għax int salvat int minn tix-xorta fil-periklu li tintilef. Tibqa close ma' Kristu sal-aħħar. Għalhekk kull wieħed minna Alla jew ħajjlek mur minn qudiemi għaddej ħażin imħassar u għażin. Jew kellha ħejlek idħol bravu, brava nawguralek li inti bqajt fid-dil sal-aħħar. 2. Ma jfissirx li għax Kristu fejqek, int ma tistax terġa' lura li fuqek il-marda u terġa' titħabbatlek il-marda. Aħna nafu li kieku ma daħalx id-dnub ma kienx jidħol il-mart. Sewwa? Mela l-mart u dnub ma twins. Bħalma tirreżisti d-dnub, tirreżisti il-mart. Amen? Jiena u inti irridu nikkooperaw ma' Kristu kuljum biex nibqgħu b'saħħitna. L-ewwel fejqek immissa għejx b'saħħtek. Pastor, il-mulej fejaqni, u mbagħad bdejt nieħu l-ġank li marradni. Reġgħet qabditni ta' pastor reġgħet lura dik. Sena dik. Inti il-mulej ħelsek mhux biex terġa' tmur terġa' tikolli l-ħmieġ u l-ġank u dak li mhux tepali. Jew terġa' tmur tagħmel affarijiet u ċertu postijiet. Ħelsek. Mela. Billi Kristu jkun ħelsek mid-demonju ma jfissarx li ma jistax jerġa' jiġi lura. Dejjem nibqa' niftakar darba l-mulej qalli kelma ġieli jettilkom. Meta Alla ħeles il-poplu tiegħu mill-Eġittu, il-Farawn baqa' jiġri warahom u jikklejmhom li huma tiegħi. Kwalinkwa demonju għatti neħlist minnu int, għadu sallu mill-ġurnata dis-sekonda, jgħidlek int tiegħi. Hemm saħħtiet li huma prattikament jidħlu permezz ta' demonji fil-ħajjiet tan-nies. Li inti qabli inħlis xi darba minnhom ma reġgħet fuqek. Dik is-saħħta tkompli tikklejmjak sakemm tmut ta' ħin. Dawk id-demoni li daħlu forsi mill-antenati ta' tzija u tziju, imma maħna mal-Biblia tgħidlek li aħna mwildin ġdid, kollox ġdid. L-ispirtu, kollox ġdid. Mbagħad għandek il-konsagrazzjoni tar-ruħ u l-konsagrazzjoni tal-ġisem li tittamilha kull jum. Meta Ġesu
ħadnu bit tiegħek fuqu, il-mart tiegħek kollu fuqu, u anka d-demoni ħadhom fuq xiex passi. L-Iskrittura tgħidlek li hu sar saħta. Il-kelma saħta tfisser preżenza diabolika maqtuħ minn Alla. Okay? Issa ħanidilkom dil-ħaġa. Dak kollu li Alla ħelsek minnu fiżikament, spiritualment u mentalment. Imma ma ħalsekx minnu minn ħajtek. Jiġifieri whatever left your body will never leave your life. Whatever left your mind will never leave your wife. Jekk inti kellek depression u kont bada bid-depression, id-depression ħarġet minn ġismek, imma mhijiex ħatoħroġ minn ħajtek, ħaterġa' tibqa' tiġi tfittxek. U għaliex dan, hemm xi ħaġa li Ġesu ma ħadlekx ma salvak. Ir-rieda libera. ħadlek il-mart, id-dnub, kull saħta, imma qatt ma ħadlek biċċa mir-rieda tiegħek. Għalhekk inti kontinwament kuljum trid timxi mal-mulej. Jien miżewweġ ma' mara għal darba. Taf x'in irrid li se naqlebiela. U x'in irrid nisgħidilha bye. Imma taf kif nimxi fi żwieġ? Kif suppost jiena u inti nimxu ma' Kristu. Bil-fidi. Anke meta ma jkollokx il-feelings. Nothing more than feelings. And some Christians, that's all they have. Feelings, nothing more than feelings. No, I walk by faith. Kif passer tibxi bil-fidi? Ma jistax naqbada di. Aqbada l-lum. Amen? Once li tibda timxi ma' Ġesu Kristu, l-Ispiritu Santu jiġi jammar fik. U hemm affarijiet f'ħajtek li hu jridek li inti tibqa' ħieles minnhom, infejjaq minnhom. U jixtieq li inti tlesti din il-ħajja, dan il-pjan li hemm f'ħajtek u twettqu f'ħajtek. Amen? Number 1. Għal dawk li qed tikdbu. Number 1. Fil-ktib tal-Luqa, kapitlu 9, vers 23, Ġesu jgħid ikkara, darba qal lil kulħadd, kulħadd qed jgħid lil kulħadd. Mhux il-pastors biss, mhux il-missjonarji biss, mhux il-isqof biss, il-kulħadd, lil kulħadd qal. Jekk xi ħadd irid jimxi warajja, hawn xi ħadd jixtieq jimxi wara Ġesu? Jimxi wara Kristu vera, għoli dek. Ara x'qed jgħidlek. Ara x'qed jgħid lili. Ara x'qed jgħid lili, I'm sorry. Imma pastor, kemm inni ġejt lil Ġesu, istrejna f'battalja. Qabel kont fil-grupp ta' mitluf. U issa għax qed tirbaħ, id-demonju ma jridekx. Kompli tirbaħ. Allura ħajġielek, ħajqaflek. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu. Aħwa din biss fiha seminar. Għax ħafna ma jafux tfisser tiġħad lilek nifsek. Tiġħad lilek nifsek ma jfissirx li għax jiena ma narax pornografija aktar ta'. That's good, jekk tagħmilha qafessa fi żemġ Kristu. Imma ma jfissirx da. Tiġħad lilek nifsek inti x'idilek int? Kif tara int? X'inhi l-opinjoni tiegħek? Sewwa, għax kif taħseb int? Għala biex taħseb int u kif tara int jgħid il-mulej. Għax jekk int xħat lilek nifsek int m'għandek l-ebda waħda minnhom daw. Ma x'għandna? Għax pastor ma naqbilx hemm, għax pastor ma toġobniex di. Inti suppost l-opinjoni tiegħek zero. You're only just called to follow, not argue. Iċħad li l-ek nifsek, erfa salibek. Kama minn koma farfartuħ naqra salib. Kull jum għed id-ġorru u jimxi warajja. Mela mux ġast iċħad li l-ek nifsek,
Tittiġ ħadjek nifsek x'taħseb inġi dillek inti xi trid inti meta jdillek inti kif trid inti. Taqbad is-salib li Alla tak u s-salib mhux komdu. Is-salib jgħinek tmut kuljum. U timxi warajh. Mhux timxi qudiemu u hu jiġri warajk. Timxi warajh, inti timxi, ġifieri għajnek biex inti timxi warajh tħares lejn Kristu. Għaw xi ħadd ġieli ipprova jagħmlu kar kejdek jissegwu l xi ħadd jimxi warajku? Għaw xi ħadd ipprova jsegwini lili? U ntlift fil-traffiku? Dak għax inti ma żammejtx għajnejk fuqi. U ntlift. Hawnhekk kara dil-oħta, hawnhekk kara. She's shaking her head. She said to me, Pastor, I'll come to church the first time, I'll follow you. No, that's because I drive in the Spirit. You have to understand. Hallelujah. She began following me, and then she lost me. That's what happens to you if you don't walk in the Spirit. Dak li jġrilek jekk ma timxiex fil-ispirtu, titla fil-ġesu. U tibda tara x'qal dak, x'qal dik, x'qed jagħmlu dawk. Amen. Halleluja. Halleluja. Mela, ftakar li inti qiegħed fuq passaġġ u d-destinazzjoni tiegħek hija l-ġenna. Titiżomm għajnejk fuq Ġesu. Sal-aħħar tittiġħad lilek innifsek ix-xewqat tiegħek. Jista' jkunu affarijiet ta' ikel, jista' jkunu affarijiet ta' sess, jista' jkunu affarijiet li inti taf li mhumiex tajbin għalik. Tittiġħadhom. Ara kwalinkwa ħaġa li hija ta' tfixkil għalik mal-mixja ta' Kristu, illum titgħidilha baj. Għax qed tfixklek. Ħadd telliflek ruħek. L-ambizzjoni tiegħek. U speċjalment meta inti għandek xi vizzjajiet li inti taf bl-aktar mod ċar huma ta' dnub. U joffendu l-Ispirtu Santu f'ħajtek. ċaħda li timmarreveljani hija l-Ispirtu Santu huwa spiritu ta' qawwa li anke Alla krea d-dinja permezz tiegħu. Però mbagħad tant huwa sensittiv li jekk inti tgħid irid inkompli dan id-dnub. All right. That's it. Anzi huwa paċenzjuż. Għax min jaf kemm il-darba telaq u ngħidlu, please come back. It's been miserable. It's been hell without you. Ara ħanilek kun taf kif tkun taf l-Ispirtu Santu telqek. Meta jiena u inti nagħmlu affarijiet li nafu li l-Ispirtu Santu ma ħajkollu xejn jaqsam magħhom, l-Ispirtu Santu mhux miegħek. Meta jiena mmur postijiet, nifrekwenta postijiet, li naf l-Ispirtu Santu ma jidħol xejn, mela l-Ispirtu ma daħalx, dħalt hemm waħdek. Issa tgħidli ma Pastor Ġesu mari evangelizza l-prostituti, ma biex jaqlaħħam il-prostituzzjoni, mhux joqgħod jgħoddilha tazzata kuljum. Ħanejt kelma forsi għal xi ħadd. Meta inti tiġi msejjaħ biex tagħmel tmur f'ċertu ministeri, ċirki biex tibministra, taf kemm tkun ippreparat. Ħanejlek għaliex. Illum jiena forsi, għandikom eżempju, mort testa farra dastri. U llum ma ffettwatniex. Għax kont imsaħħaħ fil-mulej u ma ħassejt l-ebda ġibda sesswali xejn zero. Ngħid il-la mela all right. Nerġa' mmur l-għada. Nibda nsir familjari. Nibda niddajjef u jibilawni. Ted mhux ħammu ma xi prostituta.
You'll be surprised. Kemm ministri tal-akbar marwa prostituti. Taħseb li għamu fil-odora l-lum. L-ambizjoni tiegħi hija mmur ma' xi prostituta li pereżempju f'xahar għamlet marret ma' xi 7,000 raġel. Wouldn't that be an accomplishment? Ma waqgħu. U anke ministeri kbar. Għalhekk qgħod attenti li fatt ma jsirux għar. Inni kont fil-bidu. Id-demonju huwa strateġiku. Kulħadd jgħidha di. Id-demonju huwa strateġiku. He is strategic. U għat jonżbok. Għalkom ħaġa, per eżempju, għadkellem bl-aktar mod ċaru tont. Issa kulħadd jaħseb li jrid għax inti li l-ebda għed minnkom u dak li qed jaraw ma ħajtuna identità. Per eżempju, jiena kont żeffin ballerin u mhux l-ewwel darba kienu jgħidu li inti trid toħroġ mill-closet. Ġili qalu lek hekk di. You have to come out of the closet. Sewwa, għax inti minn ġewwa inti biex gay ieħor. U għadhom jagħmlu msallem il-ġurnata jgħidu li għana gay. I'm gay. I'm not homosexual, but I'm gay. Gay is happy. Issa, ma sanna ftit, għodu attenti. Għodu attenti. Taf li naf nies li kienu straight daqsar blu. Nisa jiġġennu warajhom u l-lum ħajja omosessuali. Tidnejtilkom għaliex? Għax inti qed tidħol f'territorju li x-xitan qed jonżbok. The Holy Spirit is speaking to somebody. Imma nafx kif għamilti, għak ta' pasa għadmu kelli f'moħħi għamil hekk. U għamilta. Remember, he is called the master deceiver. He knows how to deceive you. Jissejjaħ il-qarriq top. U wint għalih karawetta. Għalek imxi ma' Kristu. Halleluja. Amen. Ma tistax tmur f'postijiet lura minn fejn Alla għalek. Ma tistax tkompli tixxirek ma' relazzjonijiet li Alla għatalek. Għaliex dawk kienu bħal strongholds diaboliċi u moħkom għaw. Covenants li inti minn ma taf għamilt. Għamilt taf li inti aħna namlu agreements, għafli għamil agreements. Inti tinsiex, meta inti għanna proverbju. Ma minn rajtek, xebaħtek. U ma minn jek tamela ma t-sob, tibda t-sappa bħalu. Dak huwa bibliku. Dak huwa prinċipju bibliku. U għaffajt li qatt maħlom li inti tagħmel, ix-xitan jagħmlek tagħmilhom. U jkun aħjar nibqajt biċċa traba tal-art. Dak li għamilt ħażin fil-passat, inti trid tirreġettaħ fil-ħajja ġdida fi Kristu. Mhux ġast tgħidlu mulej sorry, le, niġħdu. Alla ma jittollerax kompetizzjoni. Qed tifhmu di? Alla ma jittollerax kompetizzjoni aħwa. Amen. Fi ktib ta' Ġakbu kapitlu 4, vers 5, tgħid hekk ara, taħsbu li għal xejn l-Iskrittura tgħid l-Ispirtu li jammar fina iħobb bimħabba għajjura. Ġifieri Alla taf li taf jħobbok bimħabba li jgħira għalik. Ma jridx jaqsmek ma xi prostituta prostitut ieħor, mhux nitkellem bis-sesswalment, xi ħaġa li inti taf li Alla ma jagħmilx u ma jmurx. Għalhekk Ġesu isejħilna biex aħna ngħixu ħajja fidili, mimlija fidejna, fidi, ħajja konsagrata għalih,
Ek biss nistaw jina u inti nkunu disċipli, kullat jgħid disċipli vera tal-Ġesu. L-ewwel Petru 5:8 tgħid kunu meqjusa wassu l-għadu tagħkom xitan isu il-jun jgħajjad idu jri jfittex madwarek u jonżbok biex jara kif lilek f'xi ħin jew ieħor ħajbilek. Ifqulu sħaħ fil-fidi. Għax tafu li ħudkom inċej speċjali, minna li klin speċjali l-elementi speċjali ta' speċjali għasħat joħor minn dak l-attiva, speċjali bħalat joħor għax aħna kollha speċjali fi Kristu iva, mummu speċjali iktar minn ħadd ieħor. Speċjali għax Alla ħabbek u mitalik iva, grazzi Ġesu. Imma taf li ħutek li huma mxerdin madwar Malta Għawdex u madwar id-dinja, qed jaqsmu miegħek l-istess dbatijiet li qed tgħaddi minnhom int. Jekk kiex marda, jekk kiex depression, jekk kiex droga, jekk kiex demonju, jekk kiex oppressjoni, iġini. Il-Kristjani kontinuament madwar id-dinja jridu jitalmu kif jifqu kontra dawn l-affarijiet bil-fidi. Kif? Għalali. Fil-ktib tal-Luqa kapitlu 11, aħna talmu number 1 dawn l-affarijiet. Jekk tiktibhom tista' tiktibhom waħda. Mbilli Ġesu ħelsek, u vera ħelsek, ġenwinament, ma jfissirx li inti automatikament tibqa' ħieles. Inti titkoopera mal-mulej biex tibqa' ħieles minn kull forma ta' oppressjoni tad-demonju. Praise and worship team, please. Amen? Amen? Id-demonji number 2, li huma spiriti mniġsa, li huma persuni, by the way, għalhekk jirraġunaw, jitkellmu għandhom pjan, id-demonji huma persuna, mhux uman, persuna. Huma spiriti mniġsa li ħaj jipprovaw jerġgħu jiġu lura. U jipprovaw jaħtfu lilek ġismek u qatt ma jerġgħu ħallu iktar. L-iskop ta' Alla għal ħajtek qatt ma tbiddel. Imma laqqas l-iskop ta' xitan ma jitbiddel għal ħajtek. Ħajlkom aħwa, Lut kapitlu 13 vers 8 tafu ġidejt, ħafna minnkom. Ġesu għal istess il-bira, illum u għal dejjem. Ix-xitan huwa l-istess il-bira, illum u għal dejjem. Istess. Fil-ktib tal-Luqa kapitlu 11, vers 24-25, Ġesu jitkellem fuq kif l-ispirti li joħorġu imorru jfittxu art nixfa. Dik tfisser nies mingħajr ħeġġa għal Alla. Ħanejlek aħwa, jekk noħodha b'mod ġenerali, għaw turrum kristjani jmorru l-Knisja huma nixfa. Huma kandidati perfetti biex jiġu oppressati minn spirti. Darba, jekk minn Sersbal, jew Charles Finney għala, jew Charles Wesley, ma nafx insejn minn għala, għal tistanti taqbad burner tal-kuker, taħraqa u tibda tamela on, taqbad tista' tara timmaġina xi nemusa jew dubbina toqgħod fuq da. Imma once li dik il-burner tiksaħ, id-dubbina tpoġġi fuq. Imma jekk iżomm dik il-burner tħeġġeġ bin-nar tal-Ispirtu Santu, l-ebda dubbina ma tasaqlek. Għax inti tkun titterrorizzhom id-demonji, tittormontom għax lilek id-demonji fl-Ispirtu jarawk fjamma nar. Imma kif jarawk burner ksaħt, tifmu għaliex issa Alla jgħid fil-ktib tal-Apokalissi aħjar kontu kisħin jew taħarqu milli fitla. Kemm hawn Kristjani fitla? Amen. Jiena u inti rridu nkunu ħeġġa imħeġġin bin-nar tal-Ispirtu Santu aħwa. Meta l-xitan jirritorna ma jiġix waħdu. Kulħadd jgħid, meta x-xitan jiġi lura, iġib il-kumpanija. U jġib kumpanija iktar il-Bibja tgħidlek iktar b'saħħitha minnu. U daw id-demoni jkunu ħafna, tista' jkunu bla numru għas se tgħoddhom. U jkunu iktar b'saħħithom minn dak l-ewwel wieħed li ħareġ. Kif ħanimxu ħuġġi ġenaru nibqgħu liberi, nibqgħu imfejqa, nibqgħu ħilsa, kif?
Imxi fl-Ispirtu. Galatin kapitlu 5 minn vers 16 sa 22. Imxi fl-Ispirtu. Kif inkun naf li qed nimxi fl-Ispirtu għax faċli tgħid jiena nimxi fl-Ispirtu. Jekk taqbad il-frott tal-Ispirtu, inti kif taraf għas-siġra? Mill-frott. Kif taraf li qed timxi fl-Ispirtu? Mill-frott tal-Ispirtu. Imħabba? Ħnina? Inti timxi bil-imħabba maħutek. Imma ma naqbilx miegħu jew ma naqbilx, mhux qed ngħidlek taqbilx. Tħobbu. Timxi bil-imħabba? Għax kellna xi ngħidu. Ħfirt malajr. Insejx li inti trid il-Ġesu jaħfirlek malajr. Jew frixtu mal-Facebook kollu u mbagħad wara li tgħix kemm rawa nies tad-dinja. Sorry ta' brother. Sorry. Iskandlu li tajt il-daw xa tagħmel bih. Min jaf kemm hawn pastor sejrin dit l-infern? Ngħidlek kif? Pereżempju jaqbdu pastor. U jkun għamel xi balbuljata, għalkemm mhux dejjem ġi ħafna drabi jkunu jikkwotaw barra mill-kuntest ukoll tagħhom timxux warahom u attenti. Imma jien nagħmlu mod vera pereżempju, għajn nagħmlu mod jiena nagħmel balbuljata. Dniebt, imma l-għada din indimt. Mela da xi ħadd qabad il-video tiegħi tal-lum u ilu jdur ma' snin. Isma' taf li indimt l-għada. Id-dupli inti tiżomm, titta tirendi kont għalih inta. Għax inti id-dupli indim minnu għadak iżommu kontra dija. Oh, tattakka l-pastors. Enjoy hell. Menti taf, jekk dak il-brother jew is-sister ma nedimx. U jekk nedem, u inti għadak id-dawar il-video tiegħu kontra tiegħu jew kontra tagħha, x'ħad għamel quddiem Alla? I'm exposing. Why don't you expose your hypocrisy and your heart of envy, qalb tal-ejra? L-unika post fej Kristu jgħid jew il-Bibja tgħid expose, it doesn't, ma titkellimx fuq exposing your brother, it tgħidlek expose your evil deeds you do in darkness yourself. Mela toqgħod taqsaq li ħuk u li ħoqtok, min għamlek sejtin fuq ħuk u oħtok? Min għamlek inti s-sit tagħhom? X'ma tkunx diżastru l-Knisja? Mela rridu nimxi fl-ispirtu, aqbad il-frott tal-ispirtu, hemm 9 frottijiet. U għajt jiena nimxi f'daw. Am I kind? Maħuti? Am I kind? Jiena paċenzjuż. Jiena nifraħ meta ngħaddeni. Fl-aħħar wasallu. It's gonna be one hot day for you, baby. Fejn l-qalb? Ara ħanejdilkom, jiena fuq il-Facebook m'inhiex ħammur ngħid kontra tiegħek. Imma nista' nassigurak jekk insir naf ħa niġi naffaċċjak u nredek. U hawn min bżonn jiġi mried hawnhekk, dawk li intom għettu il-pastor tgħidlux. Għaliex ma tgħidlux il-pastor? La mhix tajba l-pastor taħseb li tajba qalbu lej. Ħanet fa naqgħod biżgħat Alla fuqkom. Il-pastor dejjem isir jaf. Dejjem. Jew b'xi ħolma profetika li Alla jtini li jew il-marti. Jew bil-lealtà li xi ħadd ma jistax jorqod bil-kwiet sakemm jiġi jgħidli. U jiġi jgħidli.
Kif nimxi fl-ispirtu, pastor? Billi, jisimaw, ma nirraġunax kif tirraġuna d-dinja. Imma nirraġuna kif jirraġuna Kristu. Ħajkolkom moħ Kristu. Filippin 2, vers 5. Naħseb bħal Kristu. Ikollu l-ħsibijiet tiegħu kull jum. Billi nqatta ħin kull jum nikol il-kelma tal-mulej. Għaw xut minnkom tiġa għandkom addiction tal-Facebook, jew Twitter, jew Instagram, għandkom addiction, man. Għamel ġurnata minn ajru, għarak, u tkun tafek għandek addiction jew le. Għamel ġurnata minn ajru, tara kif tibda tħossok. Jek tħossok, ma tafx ħadaq tamel fħajtek, fittax il-prezenza talla. Kull jum inti, jek timxi fl-ispirtu, kull jum, trid timxi bil-credit note. Timxi bil-credit note. Ma martek, ma zewġek, ma ħutek, ma l-pastor, ma l-leader. Timxi fuq credit. Ta' xie tisser credit ħallast qabel. Dik credit. Iġvina mort nħallas il-grocer, imma fil-versen sal-kelmu mużak il-ħallastu, poġġejt il-flus kemm inġibed biex. Sawa, inti titpoġġi l-ħutek fuq credit. Ara da xi darba ħed dizappuntani. Imma inti ġana mhux ħallija ta' fetwani di, naħfer mal-ewwel. Inżin. Għaw min għadu jġorrax min iġħan iġik tal-lem. Għax dik għalt li jek, u għax dak għalli jek, u għax laqqas. Xira meta jkun iġaħatet jgħidek jilza xi 10 senilu. Inti issa tindunarix ma tistax inħares mid-depression. Għara, jek tissagura post fl-abbissi tal-infern, taħfirx. Tista' ġib id-deċ anzi, inti tiżomm id-deċ ma ġib id-90% il-knisja. U ta' minna kampnar u minn kollu żame. Tmur dritt l-infern. Tista' li tixxili Rolls Royce, halleluja, kollu id-dib. Dritt l-infern. Obdi, kif, pastor, mal-ewel. Once li taf x'għandek tagħmel, għamlu. Qed nitkellem fuq affarijiet ta' kristjanizmu, ta' minnu kristjan ver. Abdi! Għax għadni mhux qed inħossna. Tħossa. Mela l-mulej xi darba ikkwalifika lek jekk tħossa għamilha ta'. Taf xi tista' jekk inħossa, jiġifieri għadni nimxi bħad-dinja. Għadni nirraġuna bħal persuna karnali mingħajr l-Ispiritu Santu. Għalhekk qed instenna sakemm inħossa. Għalhekk il-Bibja tgħidlek min jimxi bil-fidi jirbaħ fuq id-dinja. Indem mal-ewwel meta inti tagħmel xi praspura u ħadd tagħmel xi waħda żgur. Żommhom żgħar kemm jista' jkun. Indem mal-ewwel, full stop. Indem mal-ewwel. L-abbuż, jekk inti tħossok ġejt abbużat b'xi mod, ma tik skuża tkun rebellus. Quddiem Alla. No abuse will excuse you for any type of excuse. Amen? Ftakar li l-ġisem tiegħek, il-karnalità tiegħek u l-mod kif kont taħseb qabel huma id-dritt legali ta' entratura tad-demonju f'ħajtek. Jagħmilha l-entratura l-invit uffiċjali biex jiġi. Għalhekk imxi bil-fidi, Ġesu qatt ma qal jekk li timxi bil-fidi ħadd tkun faċli. Ħadd tkun possibbli għalek, mhux ħadd tkun faċli. Għalhekk jgħidlek il-grazzja tiegħu hi iktar mill-suffiċjenti għalik. Alleluja. Fil-ktieb tal-Atti kapitlu 14 vers 22, il-kelma tgħid u aħna rridu nidħlu s-saltna talla permess ta' ħafna tribulazzjonijiet. Tribulazzjonijiet mhux jitkellem ma' tribulazzjonijiet li nitkellem fl-Apokalissi da. Jiġifieri diffikultajiet tal-ħajja. Ara min issa sakemm tmur il-ġenna kif terfas l-ewwel qadba ħatibqa' f'battalja.
M'hemm bżonn tajja. Ħafna mill-Kristjani għajjew ta' falix għax daqqa mad-demonju u daqqa mal-mulej. Daqqa mal-mulej, mad-demonju u daqqa mal-mulej. Jak tibxi dejjem mal-mulej, ix-xitan jiġi, ma ma jirnexxu li ġrebda mod kontra tiegħek. Ikollu bis tentazzjoni, ma ma jkollu xejn fik. Tentazzjoni jkollok, imma ma jkollu xejn fik. Amen? Halleluja. L-ewwel Ġwanna 5 vers 4 din hija rebħa fuq dinja il-fidi tagħna. Glorja lilek Mawla Qaddis. Ġesu qatt ma qal isma' jekk inti tħossok faħħarni, jekk inti tħossa irringrazzjani, jekk inti tħossa qabad il-kelma tiegħi u ddikjara u imxi fuq il-wedit tiegħi, jekk tħossa ma x'imkien jagħmel hekk il-mulej. Jiena nitħassar il dawk in-nies, nisa u rġiel, għax jgħidu li pastor għax mhux qed inħossa. Meta qed tistenna il-ħass, inti qed tgħix fil-ġisem, mhux iktar fl-ispirtu. Il-ħass mhux wieħed mill-frott tal-ispirtu. Tista' tagħmlu mas-salad imma mhux mal-frott. Itallem imxi bil-fidi. Kif nimxi bil-fidi? Ġifieri once li nħlist, moħħkom hawn. Għax xi kultant jgħidu li nies, jgħidu li ma pereżempju kif ninħeles, inħlist u xorta tbaqa' li din il-battalja. Qed timxi bil-fidi? Ġifieri once li nħlist x'għamilt? Mort imtela bil-kelma u bl-ispirtu. Le nħlist u mbagħad hekk, but back to normal, back to normal. There's no normal for you, there's no normal. Normal is out of question for you. There's no normal. Jekk Alla ħelsek, mur imtela bil-kelma, bl-Ispirtu Santu, ix-xenna għal Alla, faħru, ringrazzjah, għax ma jkollux abtit, ma għazi kolli abtit il-faħru, bole, mux ħofja, indi naħseb il-ġisem mit-trab tijak ħajfaħru. Għalek inti bil-fidi tala bid-dinja. Amen. Halleluja. Meta jiena konxjament naġixxi kontra dak li nħoss, kulħadd jgħidha. Meta jiena konxjament naġixxi kontra dak li nħoss, nibda ngħix bil-fidi. Għax m'għandix abtit nitlob, mela nitlob iktar. Għax m'għandix abtit noqgħod naqra l-bibja, mela aqra l-bibja iktar. Għax m'għandix abtit noqbad il-bibja u noqgħod niddikjara l-wedet tiegħu, mela għamel iktar. Indikazzjoni ċara. Amen. Grazzi Ġesu. Aħwa kopji. Għodu attenti xtejdu fuq xexin. Meta tiġġieldu jkollkom xi tajdu, kopji għodu attenti. Għax intkom l-iktar covenant viċin. U dak li tajt iseħħ fuq żewġek jew martek. Jew dawk li jgħidu u jipprovaw jisħtu l-pastor u jtuħ xeba kliem. Jiena dak il-pakket ma nirċivihx. I will send it back to sender. Nice package coming back to you. Dil-ġimgħa kelli opportunitajiet biex naqa' fil-ġisem. Innotajt għaliex għax ix-xitan jekk irid jkollu intratura f'ħajtek iwaqqak fil-ġisem. Għax hu jekk timxi fl-ispirtu m'għandu l-ebda sej fuqek ma jistax. U kelli min jajjarni dil-ġimgħa u jinsulentani. Mbagħad nibatilhom il-loop, I love you, God bless you, I'm praying for you, you're a woman of God, hallelujah, God has good things for you. U bdejt nħoss id-demonju jirvilla. Xi ħadd ċempilli f'xi 11 filgħaxija ma għadux jagħmel provajt ħaq u bdejt nitlob intank fuq it-telefon. Xatarrasa! U mbagħad għamilt hekk ara. Fire! In Jesus' name! Amen! Hallelujah! Jina raġel ta' fidi. I'm a man of faith! I'm a man of God! I will not budge! In Jesus' name!
Amen. Halleluja. U ma jimportanix taħseb int. Halleluja. Għal dawk li jaġixxu blejra. Dawk li għadek iżżomm l-offense f'qalbek, tittamel vendetta, titpattilu jew tpattila, jew akkużi li huma tad-demonju. Ix-xitan ħajprova jġiblek isimgħu sew. Il-vizzijiet ħżiena tal-passat tiegħek, il-modijiet antiki tal-passat tiegħek li Alla xi darba ħelsek minnhom u qed jerġgħu jiġu jħabtulek il-bib jekk mhux diġà daħlu ġewwa jieħdu tih. Ismawni, għal dawk li intkom, għam ċertu għaffajt fħajtek u dejk li ma nistax nuħurruħ. Issa, jekk ma doċċalik, di toddix. Zomma fuq li xkaffal meta xi darba tiġi dottalik. Inti l-affajt mistura u moħbija kxiftom. Mux nitkellem fuq tal-mara tijak, jew tal-raġel tijak, jew tal-passer, tijak. Kxiftom fejt, vi tmurtajt il-passer, jew tmurtajt il-Facebook fuq l-ele. Li inti ġifiri, jekk kemm mixju, inti trid tindem minna. Tifhem, ħandek eżempju. Jekk jien pereżempju xi darba unħoss il-Kristjaneżmu tiegħi pereżempju huwa mhix vittorjus, mhux qed ngħix il-ħajja vittorja li nimsejħ għaliha. Sena ftit. Ma passer għax tħajt ngħidlek għax jiena darba mort għand tas-Saħħara u għamilt ma' multa. Sena ftit inti, inti diqqat ma ksifta għad meddaljajt maħħa. Le, għax tħajtni. Ma ke? Il-xitana għadu li għandu dritt legali fuqek. Għalek li skittu għatajlek stqar u eġħad. Daw kolla li stqarru d-nubitom u ċaħdu l-emejja li kienu għamlu inħalsu. Mela jek inti għamil xaħġa li għadek ma stqarrejtix mal-mur, stqarra hija. Indem minna ħad inħeles totali. Once li inti tindem, dik ma jkollix iktar sej u ħakma fuqek iktar fi Żemżu Kristu. Ix-xitan dejjem jaħdem fis-sigrit. Ikxfu, ġibu fid-dawl, il-gideb tal-għadu. Dak li jibqa' mistur, ix-xitan ħajużah kontra tiegħek biex iżommok marbut. Kull dnub li inti taf bih, iżda mhux qed ngħidlek ipprova ftakar id-dubit kollha ta' ħajtek, imma l-Ispirtu Santu jħajlejt jgħalek xi ħaġa. Isma' passer jiena pereżempju darba mort servizz ta' satanisti u kien hemm waħda u bdew jagħmlu s-sess magħha kienet verġni u jiena kont hemm kont nara kollox qed niċċelebra. Taħseb li dik għandha bżonn tistqarra? Taħseb li dik għandek bżonn tkissira? Jon kella passer għax jina raġel miż-żewġ u jina tex kemm libtila ma' nisa l-mara tiegħi ma tafhomx. Mhux qed ngħidlek murejt il-mara tiegħek, issa dak huwa xi ħaġa oħra, imma mhux ħanidħol fiha di. Imma trid tistqarra u tindem minnha dik. Ma tistax mur ġas mod ġenerali qudiem Alla mula jaħfilli. Imminti m'intix tindem. Għalix, għax dak huwa stronghold, dak jiġvinti dakinhar tajt dritt legali lid-demonju. All right? Alleluja. Mela kemm xi ħaġa li qatt ma ddiljajt magħha mal-bejt, ddilja magħha llum. Itlob l-Ispirtu Santu jfakkrek. Hawnhekk ħanafas il-kallijiet. Hawn Kristjani li operaw xorta bis-seħħer fid-dar tal-mulej. Kif? Kif fehmetilkom qabel? Isma' tgħidlux il-pastor ta' u għaliex ma tgħidlux il-pastor. Ħanilek min jgħidlek tgħid il-pastor ħanilek x'qed jagħmellek. Qed jorbtok. Ġabek f'nasba qed jimmanipulak u qed jikkontrollak. Dik fil-Bibja tissejjaħ witchcraft in the house of God. Tissejjaħ seħer fid-dar tal-Alla. Manipulazzjoni, intimidazzjoni. Meta jiena nidneb apposta u nafx jiena nagħmel, jiena dejjem ħanattira il-preżenza diabolika fuq ħajti
U x-xitan jaf dak li jaf li jiena naf x'qed nagħmel. U m'għandix skuża quddiem Alla. U ħajużaħħa kontra tiegħi biex jaħkimni u joppressani. Għalhekk inti tittiqaf tgħid għax Alla jaf ta' kif jien. Għax dak jien ta' żgur li inti mhux ġezzija. Satan will possess what he can access. Satan will possess what he can access. Ix-xitan jaħtaf dak li jista' jidħol minnu. Inti kompletament titlaq minn dik id-dnub. Għaliex xi darba kien foothold, immissa sar stronghold. Umu bil-wifqa. Komplu simgħu. Jina inti qegħdin f'battalja spiritwali. Inti qed tiġġieled biex inti tkompli tibqa' ħieles minn dak kollu li l-mulej ħelsek minnu. Il-lejla enforzja, ma naf kif tgħidha bil-Malti, enforza l-vittorja ta' Kristu tas-salib u tad-dem qaddis tiegħu fuq ħajtek. La taqtax qalbek, irreżisti lid-demonju. L-Iskrittura tgħidlek issottometti lilek innifsek il-mulej, irreżisti iqaflu lid-demonju u d-demonju jaħrab minnek. Għamel għażla konxja l-lejla li inti m'intix ħataġixxi bil-ġisem, imma ħataġixxi skont l-ispirtu talla, il-kelma talla. Għamel dak li huwa oppost li d-demonju jgħidlek biex tagħmel. Għamel dak li Ġesu jgħidlek biex tagħmel. La taqtax qalbek, la titċaqlax, la terġax lura. Ibqa' appressa l-quddiem. U fl-aħħar l-Iskrittura tgħidlek, Pastorina inni nitlob ta' għadni ma rajt xejn. L-Iskrittura tgħidlek fi ktieb tal-Lut, kapitlu 6 versi 9, tgħidlek li aħna bil-fidi u 12, bil-fidi u s-sapar niksbu l-wedid. Il-fidi mhux formula, il-fidi għamixja. Il-bniedem ġust jimxi bil-fidi. Illum irrid nimxi bil-fidi. Ma ħassejt xejn. Għada rrid nimxi bil-fidi. Ma rajt xejn differenti. 30 wara għadni għad nimxi bil-fidi, nżomm sħiħ mal-kelma għandi sadalla. Għad nħossni jar. Kompli imxi bil-fidi. Fil-ktib tas-Salmi 42, is-Salmist, ħanilkom aħwa. Ġila għalulkom, Isa kiblaħ ma titkellem waħdek, ħanilek aħwa, qatt ma nitkellmu waħedna aħna. Jew mal-mulej, u xi kultant inti tkellem ilek innifsek. Kif? Gordon minn hemm. Ejja għamel kuraġġ, ma nixħin għal dan iċ-ċuċati. Ovvjament inti mhux il-Gordon it-tgħidha. Is-Salmist 42 jgħid hekk kara. Għaliex tintelaq ruħi tiegħi? Għaliex titħawwa ġewwa fija? It-tama, jiġifieri is-Salmist qed jgħidlek kif titkellem qed tgħid lilek nifsek, imma sena ftit inti l-ispirtu qed tgħid lir-ruħ tiegħek kull ġismek. Uj. La, mux ħan il-labu dil-lobba da. No way, di mux ħan il-labu dil-lobba da d-demonju. La jena ħan minem, mandi ġabtit. Għaxa jien irrid naqra oħra. Minem! Mur itlob! Mur fit-tasbit il-mulej, mur id-dikjara l-kelma! Għax kemm din ħosni uċi, itlob għalija inti. Nitlob għalik jien, insomma ċħad għamel. Kol darba għani ġen tlop għaligin. Oh Jesus, ejja nitħalbu għawa. Morru għaraw, Salm 42, anzi, baxxu raskom, ħana għara di fuqkom. Salm 42.
għaliex tintelaq ruħ tiegħi u titħawwad ġewwa fija. It-tama falla għax jien nibqa' nfaħru u l-għajnuna tiegħi u Alla tiegħi dat jgħidha lilu nnifsu s-salmist. Tintelaq ruħi ġo fija, għalhekk fik niftakkar minn art il-Ġordan u minn Ħermon u mill-muntanji ta' Masar. Min irdum għal irdum jidbu l-ħsejjes qawwija tal-ilmijiet tiegħek. Il-ħallil u l-imwieġ kollha tiegħek għaddew minn fuqi. Lejl u nar il-mulej jurini l-ħnina tiegħu. Jien nanni u nitlob lill-Alla l-ħaj. Ngħid lill-Alla il-blata tiegħi. Għaliex tlaqtni? Għax għandi ngħix imdejjaq taħt it-takkis tal-għadu. Kull meta jajruni l-edawwa tiegħi ishom qed ikissu li għadmi. Meta jgħidu li l-ħin kollu fejn hu Alla tiegħek. Għaliex tintelaq ruħi u minn hemm u titħawwad ġewwa fija, titħawwadx le. Xogħolok hija it-tama fil-mulej. Poġġi l-fidi tiegħek dak li l-mulej qal. Għax dak li għaddej minnu huwa temporanju, huwa suġġett li jinbidel, imma dak li qal il-mulej jibqa' dejjem. Halleluja! Ejn itolbu? Tkellem għal-mulej fejn inti. Halleluja. Il-mulej ħelsek iva. Il-mulej salvak iva. Il-mulej ħafillek dnubietek. U sejjaħlek biex tgħix ħajja ħilsa u tibqa' ħieles. U biex ma tintrabat ma lebda madma ieħor. Biex tkun persuna konsagrata għalih. Biex fik in-nazzjonijiet iħarsu u jaraw il-glorja tal-mulej fuq ħajtek. Tħares lej id-dinja biex jaraw tarek japprovawx minnek. Ħares lej il-mulej li ħabbek u għanek miegħu. U li jgħażlek u li poġġa l-kuruna ta' mħabtu fuq rasek. Il-lejla l-mulej jitisejjaħ xut minnkom. Jina rridek ħiles, irridek infejja totali. Imma issa għabad frixek. Imxi! Ma tamiex differenza xjejdu r-reliġjużi. Ta' tixkas xjejdu ċirkustanzi. Għamel dak li ngħidlek jien u tibqa' ħieles. U tibqa' liberu. U tibqa' mfejjaq. U tiġri dit-tiġrija sal-aħħar. U l-bibin tas-sema jinfetħu għalik u l-anġli kantaw glorja li wasal il-qaddej Alla li kien fidilu ġust. Jekk kellha il-anti jetaw dej li pastor dil-kelma kienet għalija. Kun onest. Olli dejk, hawn ġaħad. Kun onest. Għal kollha kemm aħna. Għal kull Kristjan. Għal kull pastor. Għal kull leader. Eddi talba waraj minn għandek, illu bissi għaddis. Fejn jien imxejt bil-emozzjonijiet. Stennejt li jimbiddu l-affarijiet fija mill-lat naturali. Aġixxejt b'raġuni karnali kif taġixxi d-dinja mill-li mxejt fuq il-kelma tiegħek malaj. Ġessu inti ġejt biex ittina ħajja u l-ħajja bl-abbudanza. Mhux biex nikol mill-frak li għamil fuq il-mejda, imma biex nikol fuq il-mejda. Miegħek Ġessu. Għal din insejjaħtli biex ngħix ħajja ħilsa totali. Abba Messi. Għamilni ħuġġiġa tan-nar tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għamel mulej li ma naddix minn għajrek. Laqqas minuta waħda f'ħajti. Ġessu. Ippossedjeni l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti u renja f'kull erja u relm ta' ħajti. Fil-Spirtu, fil-Ruħ u fil-ġisem.
Ġesu, mux biss għalija, imma għal-glorja ta' ismek. Int mewta kbira għalija. Ħallast prezz kbir għalija. Biex jinnejx ħajja, ħilsa, mimlija bil-glorja tijak. Għal dan jien ġejt imsejja u din jien li nażel fl-ħajja tijaj. Ikun infaxħar ismek mule qadis u għal dejjem ikun infaxħar. Għal dawk li intom għettu dit-talba l-lum, għarblu xismajtu. Tamlux, tmorrux, tejdux dak li ma tistax timmaġina il-Kristu jagħmel. Don't waste your life. Near eternity, this life is just like a split of a second. Don't waste it. Ħdej l-eternità din il-ħajja hija bħal sekonda. Taħliex. YouTube u Facebook u televizjoni li poċċi magħkom. God bless you. Narawkom il-messaġġ li miss. Ciao ciao.